kien għal-ħabta ta' 6.9 ta' xkien il-pulizija fl ħassa ta' ħallu għa kienu informati li kienem kamra ta' fid fil-daħla ta' wara ta' ċimiterju tal la' il-kamra Joseph Kutċardi jirakonta ma' One News dak il-sab u dimajneħ. Ta' unnek sebt il-bib tal kamra ma' l-u nirin hirġim minġo t wara, ti' għafuq u dimu ti' għafuq għara ċempinna l-fajar inġin, ġi għawnek, għall ewwel il-COTA li għu għaxort, imma fil-fat ma kienx, għax avviċinana l-polizzija u għall li għawnek għaw sa' u btajers u d-djemu u kienet vendikazzjoni. Id-nar intefa 50ħin mil-membri tal-protezzjoni ċivili madankollu u kħagħuna xsarat gbar il tammonta għal-madwar 2000 euro. Jina lija l-ħsara li għamel maħaxħaj minna. Kiku fetaħal kamra u għalli kellu jieħu tela. Nejt għalmenu menu konti l-uħax għax nejt forsi jemxie jużu. Għal xi imma da kollox. Joseph Kocciardi jamel appell l awtoritajiet dwar il-perikli il-li jem f'dawn l-akwati. Nishtiqna għammel appell l-autoritaj biex għamnik forsi jisir xieħħġ. Għamnik mawġdaw, dejjem dlam, bis, għilindumu għahna għamnik.